Is-sibt filgħodu, il-kap nazzjonalista Adrian Delija kompla fejn ħalla l-ġimgħa filgħaxija u tenna li ser jibqa' jmexxi lill-Partit Nazzjonalista. F'kollegament telefoniku fuq ir-radju tiegħu, Delija kompla jiftħilha kontra l-fazzjoni ta' Simon Busuttil u qal li hemm bżonn passi radikali biex il-partit ma jinħatafx mill-ftit. Iħdu l-passi kollha neċessarji drastiċi radikali li hemm bżonn biex dan il-partit ma ħallux jinħataf minn dawk il-ftit li jaħsbu li huwa tagħhom. Meta mistoqsi dwar l-aħħar iżenji li jeżlu l-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija qal li għadu jrid jiddeċiedi jaċċettax ir-reżenji li daħlu għandu. Mbagħad sta għalija fil-ġranet li ġejjin wara li nara l-affarijiet kollha nagħmel id-deċiżjoni li għandi nagħmel naċċettax jew le dik ir-reżenja nitlobhomx jirrikonsidraw jew le jew inkella nibqgħu għaddejjin bil-proċess li għaddejjin fih. Adrian Delija attakka li Simon Busuttil billi semma situazzjoni finanzjarja ħażina ħafna li wiret. Situazzjoni finanzjarja mwera li anke Clyde Puli kiteb dwarha fitra tar-reżenja u qal li d-dejn li għandu l-Partit Nazzjonalista jillaħħaq il-miljuni kbar ta' euro u li dan id-dejn huwa mażra ma saqajn il-partit. Kif jaf kulħadd sibna finanzi tal-partit li huma ħżina ħafna, uridu nagħmlu efforts kbar. Il-kap nazzjonalista akkuża wkoll il-fazzjoni ta' Busuttil b'arroganza. Il-Partit Nazzjonalista irid jinża id-dritt illi għandu jew jaħseb illi għandu jkun fil-gvern, irid jinża dak illi huwa l-pretenzjonijiet tal-arroganza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.